Ikomplu jiżdiedu l-appelli sabiex issir riforma tant meħtieġa fix-xandir pubbliku. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Malta Today Xavier Balzan f'artiklu pubblikat il-Ħadd qal li x-xandir pubbliku għandu jkun iktar indipendenti permezz ta' riforma li għandha tinkludi l-istazzjonijiet privati, riforma li fuq kollox għandha tibda mill-awtorità tax-xandir u mir-regolaturi. Huwa żied jgħid li huwa importanti li l-persuna tkun iċ-ċentru ta' dawn ir-riformi u mhux l-interessi ta' partit jew ieħor jew ta' xi grupp partikolari. Xavier Balzan fakkar kif aktar kmieni din il-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech saħaq li xandir nazzjonali għandu jiddistanzja ruħu minn kwalinkwa influenza ġejja minn Kastilja, tant li appella lill-awtorità tax-xandir sabiex tintervjeni f'dan ir-rigward ħalli x-xandir pubbliku ikun wieħed indipendenti. Balzan għamel referenza għal fatt li s-sitwazzjoni fih dan ix-xandir pubbliku ilha għaddejja għal diversi snin minn sfidi taħt gvernijiet differenti. Il-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kellu laqgħa mal-awtorità tax-xandir fejn ta' rendikont li ċ-Chairman tal-Broadcasting Authority dwar sensiela sħiħa ta' okkażjonijiet fl-aħħar xhur fejn ix-xandir pubbliku preċiżament l-aħbarijiet ta' TVM żbilanċja ruħu sfaċċatament bil-mod kif irrapporta. Bernard Grech spjega kif ix-xandir nazzjonali li jħallas għalih iċ-ċittadin Malti qed jonqos ta' kuljum fis-servizz li qed jagħtih billi qed jibqa' jiġi manipulat mill-gvern u jirrapporta skont id-direzzjoni li tingħatalu mill-istess gvern tant li spiċċa notice board ta' Roberta Bela.